Ġiet varata t-tieni fażi ta' inizjattiva tal-Gvern immirata biex l-intrapriżi żaru medji isiru jafu aktar dwar l-impatt tagħhom fuq l-ambjent u fuq il-komunitajiet ta' madwarhom. L-inizjattiva li bija twettqet wiegħed elettorali li kienet saret bilan li twessa l-aċċess għal kapitali lil kumpaniji Maltin ġiet varata waqt konferenza dwar il-kriterji ambjentali, soċjali u ta' governanza magħrufa bħala ESGs li jirreferu għal prinċipji fl-operat tal-kumpaniji u jirrappreżentaw rivoluzzjoni ġdida fit-tmexxija tal-intrapriżi. Il-President tal-Kamra tal-Kummerċ Marisa Xwireb qalet li l-implementazzjoni tal-ESGs hija indikazzjoni tal-kwalità tal-immaniġġjar u li l-intrapriżi għandhom iħarsu lejn din l-implementazzjoni bħala investiment u mhux bħala spiża żejda. L-implementazzjoni tal-ESGs saħansitra sservi biex mażmien l-ispejjeż tal-intrapriżi jonqsu. Il-Ministru responsabbli mill-intrapriża Mirjam Dalli stqarret li l-implementazzjoni tal-ESGs hija kruċjali sabiex l-ekonomija ssir waħda newtrali mill-karbonju. Apparti minn hekk l-ESGs jassiguraw aktar trasparenza għall-investituri u għall-klijenti u jagħmlu l-istess kumpanniji aktar kompetittivi. Il-Ministru Dalli nnotat li din l-inizjattiva turi l-impenn tal-Gvern biex ikun ta' spalla l-intrapriżi fit-tranzizzjoni lejn ekonomija aktar sostenibbli. F'Deċembru li għadda nidejna l-ewwel fażi ta' dak li jsejjaħ li ESG Portal fejn hemmhekk konna qegħdin nappellaw lil kumpaniji li huma listed fuq l-Stock Exchange biex ikunu parti minn din l-inizjattiva u ikunu qegħdin ukoll jaraw l-impatt tagħhom sew fuq l-ambjent, l-aspett soċjali u anke dak ta' governanza. Illum qegħdin innidu t-tieni fażi ta' dan il-portal għaliex irridu aktar kumpaniji Maltin li rajna li huma konxi dwar l-impatt tagħhom fuq l-ambjent u fuq il-komunitajiet tagħna biex ikunu parti minn dan li ESG Portal u anki huma ikunu qegħdin jaraw u jimmiżuraw l-aspett ambjentali, soċjali u ta' governanza fil-kumpanija tagħhom. Waqt il-konferenza ġie spjegat kif il-ħidma sabiex il-kumpaniji ħadnu l-valuri tal-ESGs issarraf f'aktar prosperità għal kull min involut. Steve Ellul, uffiċjal tal-Ministeru, spjega kif il-kumpanniji li kienu aktar sensittivi għal ħtiġijiet tal-ambjent u tal-komunitajiet ta' madwarhom kellhom tnaqqis sinifikanti fit-tniġġis u l-konsum tal-ilma u fil-ġenerazzjoni tal-iskart tagħhom. Għadna kif rajna l-inizjattiva li nieda wkoll il-Ministeru tal-Ambjent, tal-Enerġija u tal-Intrapriża flimkien mal-Kamra tal-Kummerċ, numru ta' kumpaniji, ammont kbir ta' kumpaniji Maltin, homegrown companies tagħna dawn, sabiex jinvestu għax iridu jinvestu huma fl-ambjent, iridu jinvestu fil-qasam soċjali u f'governanza wkoll. Dan qed jagħmluh għaliex qegħdin jindunaw illi dawk il-kumpaniji li jinvestu fil-kwalità tal-ħajja tal-komunità tagħna fl-ambjent u fis-soċjal huma dawk il-kumpaniji li qed iħallu investiment aħjar, ritorn aħjar, profitabilità aħjar lill-investituri tagħhom, xi ħaġa li rridu nkomplu mmexxu l qudiem. Intant il-kap eżekuttiv tal-Malta Enterprise Gert Farrugia innota kif l-użu tal-ESGs huwa rivoluzzjoni ġdida fid-dinja tal-kummerċ u stqarr li l-Malta Enterprise se tagħmel dak kollu li tista' sabiex intrapriżi ta' kull daqs ikunu jistgħu jgawdu mill-benefiċċji tal-ESGs.